l-ewwel pajjiżna, dak dejjem, dak il-kredu tagħna anzi, u aħna nistgħu qatt inkunu kontra pajjiżna meta l-Perit Mintoff naqqax f'qalbna il-kliem ta' Malta l-ewwel u qabel kollox aħna minħadem kontra pajjiżna nafu min huma dak li ħalfu gwerra qaddisa u ħalfu u baqgħu jagħmlu l-ħsara kontra pajjiżna fl-istituzzjonijiet Ewropej. Innota dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bella waqt attività politika fiż-Żejtun fejn qal li ħadd ieħor jista' jitkellem kemm irid fuq il-bajda u ħamra, imma l-fatti juru mod ieħor, hekk kif ma kienx hemm sinsla sabiex jitwaqfu dawk li jagħmlu l-ħsara. Il-Prim Ministru nnota wkoll l-ipokrezija fih dan il-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif fost l-oħrajn innota li l-PN ma weġibx meta mistoqsi minn fejn se jnaqqas il-barranin. Bl-aktar persuna li qed tiffumenta sentiment kontra l-barranin huwa l-kap de facto tagħhom Adrian Delija li huwa wkoll ir-rappreżentant tal-ikbar grupp ta' kumpaniji li jħaddem barranin f'Malta. Min huwa l-aktar grupp ta' kumpaniji li ħaddiema barranin ġewwa pajjiżna. U sibtu, għamilt ċekkjajt ftit u sibtu. Kollha f'settur essenzjali ħalli nkun ċar, settur li huwa importanti ħafna l pajjiżna u nsellmilhom tas-servizz imprezzabbli u impeccabbli illi jagħtu, però tafu min huwa ir-rappreżentant legali ta' dal-grupp ta' kumpaniji, il-kap de facto tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija. Dr. Abela qal kif dan il-gvern se jkun qed itellaq it-triq il-qudiem tal-pajjiż permezz tal-Malta Vision 2050 fejn issa mhux biss il-ġid nazzjonali imma anke l-iżvilupp uman se jkun l-aqwa fl-Ewropa. Għal kif it-tħul nazzjonali se jkun fost l-aqwa filwaqt li l-ħidma tal-gvern trid tibqa' tirranka. Semma wkoll investiment li sar fosthom lotja ta' 40 miljun euro lin-negozji biex iżidu l-pagi tal-ħaddiema kif ukoll investiment fir-reskilling u l-upskilling.